Fl-ewwel xhur ta' din is-sena pajjiżna ttira 7 produzzjonijiet ġodda tal-films li se jkunu qed iħallu miljuni ta' euro fl-ekonomija tal-pajjiż u jiġġeneraw ukoll eluf ta' impjiegi ta' kwalità. Waqt li kienet jipparteċipa f'laqat mal-ħaddiema u n-nies involuti fl-industrija tal-films f'pajjiżna, il-Kummissarju tal-Films Johan Grek qal li dawn il-laqat qegħdin isiru hekk kif bħala Kummissjoni tal-Films qed taħdem biex f'Malta ikun hawn industrija li taħdem matul is-sena kollha u mhux waħda staġjonali. Permezz tal-programm tagħna Opportunity for All bħalissa għaddejjin minn sensiela ta' laqat, listening sessions mal-crew tagħna mad-dipartimenti li jaħdmu fl-industrija lokali tal-films. Biex bekk nisimgħu l-sejjer tagħhom, il-ħsibijiet tagħhom, ħalli inkomplu insaħħu il-prodott li Malta toffri u nibnu industrija sostenibbli fejn minna fija igawdi minna kulħadd. Il-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo qal il-Gvern huwa kommessa biex ikompli jinvesti fil-faċilitajiet offruti mill-Malta Film Studios, illum Screen Malta. U tenna li waqt l-ewwel 3 xhur ta' din is-sena din l-industrija ġenerat ma' 18 miljun euro. Wara li s-sena 2020 ħallit effett fuq din l-industrija, speċjalment f'Għawdex, din is-sena mistennija jinġibdu wkoll żewġ produzzjonijiet differenti fil-Gżira Awċija li bejniethom se jiġġeneraw mal-4 miljun euro.